Ir-riformi li l-gvern wiegħed qabel l-elezzjoni u qegħdin fi triqithom biex jitwettqu se jiżguraw li jkun hemm responsabbiltà fil-politika Maltija. Dan b'żewġ liġijiet li mistennija jidħlu fis-seħħ fil-bidu tas-sena li ġejja. F'intervista qasira ma' One News l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia innota kif blatt dwar servizzi parlamentari li ħadem ħafna fuqu stess se jiżgura awtonomija ikbar lill-Parlament. L-awtonomija tiżgura li l-Parlament jamministra r-riżorsi tiegħu kemm finanzjarji kif ukoll umani sabiex jaqdi bl-aqwa mod l-irwol tiegħu permezz ta' taħriġ u l-impjieg ta' professjonisti. Farrugia tenna li din hija xi ħaġa li ilha ġejja snin u spjega x'qed jistenna li jkun ir-riżultat tagħha. Programmi dwar id-demokrazija, dibattiti bejn parlamentari, tifsir aħjar x'qed isir fil-Kumitat tal-Kamra, tifsir aħjar biex il-poplu jkun jaf meta qed jisma' verament x'inhuma t-terminoloġiji. Dan kollha huma parti mill-qafas. Tagħtik eżempju. Dwar l-istandards fil-ħajja pubblika Farrugia nnota l-ħidma li wettaq flimkien mal-Greco il-grupp ta' stati kontra l-korruzzjoni. Tenna li fħarsa lejn modelli barranin setet tinstilet sistema soda biex timbena din il-liġi sabiex il-poplu verament ikun jista' jkollu fiduċja fil-politiku Malti. Dan bil-ħatra ta' kummissarju Kumitat Permanenti dwar il-ħajja pubblika u twaqqif ta' mekkaniżmu legali li jinvestiga u jieħu azzjoni dwar suspetti ta' korruzzjoni u ksur ta' etika. Pereżempju, jekk membru parlamentari jkun suspettat li jagħmel dikjarazzjoni tal-assi falsa, ma jkunx jista' jaħrab l-investigazzjoni. Ħadd ma jiskappa l-iskrutinju. Jekk ikun hemm xi ħadd ikollu konflitt, irid jiddikjara konflitt. Jgħid jiena ma nistax insaqsi domanda, ma nistax nieħu sehem f'dat debate għax jien għandu kumpanija li għandha interess fl-eżitu, min jiżbalja jiġi investigat. Farrugia jemmen li dan se jġib differenza sostanzjali fil-politika Maltija. Din hija mod kif il-politika ssir aktar nadifa. U għalhekk huwa importanti u qed jagħmel sew il-gvern illi dak li qal ħajjapplikah ukoll issa fir-realtà. Fuq kollox il-President tal-Kamra tad-Deputati jemmen li dawn il-miżuri flimkien ma' oħrajn li diġà ttieħdu fl-aħħar snin se jżidu l-fiduċja tal-pubbliku fil-politiku. Kull min ħajabbuża jew jipprova jabbuża ħajkun hemm kappell ħiġieħ, ħanejdu eżatt, tajjeb kappell ħiġieħ. Ifisser li l-pubbliku għandu jkun kuntent illi ħajkun hawn sistema illi ikollok politika nadifa il-ħin kollu. Ma tistax inti taħdem politika li ma tkunx nadifa u jkollok dal-liġijiet in vigore li jkunu qegħdin fil-pajjiż.